Sa issa kull test li sara l-coronavirus f'Għawdex irriżulta fin-negattiv. Bil-għan li Għawdex jibqa' ħieles mill-coronavirus qed jiżdiedu l-miżuri u l-isforzi tal-Ministeru għal Għawdex. Fil-lejl ta' bejn il-Ħamis u l-Ġimgħa bdew jiġu ffumigati l-vapuri kollha tal-Gozo Channel u dan se jibqa' jsir kull lejl b'mod indefinit. Dan biex waqt li l-vapuri jkunu vojta jiġu diżinfettati ħalli titnaqqas il-possibilità li l-virus jinfirex. Minkejja dan, iċ-Chairman tal-Gozo Channel Joe Cordina appella biex jiġu evitati traġitti bla bżonn bejn iż-żewġ gżejjer. Nappella biex il-trasport bejn Malta u Għawdex jinżamm biss għal bżonn u jiġi evitat traveling li ma jkunx meħtieġ. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar miżuri u inċentivi li qed jittieħdu fil-Gżira Uċija biex Għawdex jibqa' ħieles mill-coronavirus, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fakkar li beda jsir screening tal-passiġġieri kollha li jaqsmu l-fliegu. Screening tal-passiġġieri kollha kemm dawk bir-riġel kif ukoll dawk li ser ikun qegħdin jimbarkaw bil-karozzi sabiex jekk jinstab persuna li jew esperjenzat is-sintomi jew inkella tirriżulta li kienet f'kuntatt ma' b'xi mod ma' dan il-virus, din il-persuna ma titħallix timbarka il-vapur. Il-Ministru spjega li uffiċjali tat-Transport Malta mhux iħallu dajjes tat-turisti jħottu nies fuq il-mullijiet. Jiġifieri l-unika mezz biex persuna tidħol f'Għawdex huwa bil-vapur tal-Gozo Channel li fuqu qed isir screening ta' kull passiġġier. Fakkar li jekk jinstab każ f'Għawdex, il-pazjent jiġi trasportat b'vapur charter apposta lejn Malta. Iżda xorta qed issir ħidma biex Għawdex ikun lest għal kull eventwalità. Qegħdin nassiguraw flimkien mal-Ministeru tas-Saħħa, flimkien ma' Steward Healthcare, flimkien mal Isptar Ġenerali ta' Għawdex sabiex ikollna ammont ta' sodot sostanzjali sabiex il-kura jekk ikun hemm bżonn tittieħed u ssir ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex stess. Ħaddiema fis-settur pubbliku li jaħdmu fil-Ministeru għal Għawdex u jistgħu jkomplu bix-xogħol tagħhom minn darhom qed jagħmlu dan. Minkejja dan madwar 3,000 persuna kuljum jaqsmu l-fliegu biex jaħdmu f'Malta. U għaldaqstant l-appellu biex min iħaddem jikkunsidra t-teleworking għal ħaddiema li jgħixu Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.